Kif tibda toqrob il-festa tal-Imnarja l-bdiewa jibdew jippreparaw biex itemmu l-istaġun agrarju u jħallu l-uċuħ tar-raba jistrieħu għall-istaġun li jmiss. Il-qofol ta' dan jintlaħaq fil-gwirja ta' frott, xejjex bejjem u tjur fil-busket fejn bċertu gburija u sodisfazzjon il-bdiewa u r-raħħala jeżibixxu l-prodotti tagħhom. Is-sibt wara nofsinhar ġurija professjonali maqsuma f'diversi kategoriji jispezzjonaw il-prodotti agrarji, fnik u tjur biex dawn ikunu jistgħu jiġu klassifikati u premjati. Fenek ikun klassifikat fuq diversi kriterji u karatteristiċi fosthom il-pil u l-għajnejn. Il-fenek tiġġaġġaħ fuq ħafna kriterji, ikollu 100 pont, però l-ebda fenek il-100 pont mumqas minn l-istess, jiġifieri fuq il-kowt jaf ikollok natukas 50 pont fuq il-kowt biss, bħalma hu dal-fenek partikolari li huwa r-Rex. Trid tikkombina l-iżjed ponti li jġibu sakemm jasal fl-aħħar il-best in show. It-tjur huma maqsumin f'diversi kategoriji, fosthom ħamiem u tiġiġ, għalkemm anke dawn jerġgħu jinfirdu skont ir-razzezz differenti. Rix il-pożizzjoni tiegħu, id-daqs tiegħu, fuq dawk l-affarijiet. Imbagħad iċ-ċarizza tal-għajnejn, is-saqajn, in-numru ta' swaba li jkollu għax hemm minnhom b'4 swaba u minnhom b'5 swaba. Il-kuluri jerġa' tas-saqajn hemm minnhom min ikollu l-kuluri ċaru minn kollu il-kulur skur jagħtu fil-blu u hekk. Iżda dawn il-kriterji żgur ma jistgħux jiġu applikati għal frott u l-ħxejjex. Il-frott jiġi klassifikat fuq teknikalitajiet differenti fejn saħansitra jittieħed f'konsiderazzjoni l-ammont ta' żerriegħa li frotta jkollha meta din tinqasam. Oxra ta' barra u naturalment ma jkunx fiha taħtakkata minn xi mart. It-tieni naraw ġewwa, naraw kemm iħoxna l-qoxra li tkun oxra rqiqa kemm jista' jkun. Jekk tkunx ħoxna dik nagħmlu la klassi għaliha għal konfettura. U naraw kemm l-ammont ta' żriera b'żerriegħa waħda jew xejn tkun l-aħjar frotta f'dik il-klassi. Il-festa tal-Imnarja mhijiex biss għal dawk li jifhmu fil-bejjem u l-ħxejjex iżda għall poplu Malti kollu li nhar il-ħadd fil-busket għandu xalata ta' divertiment u tradizzjonijiet.